tagħna minn żmien il-gwerra kienu joqogħdu l-imdina, dejjem niftakarhom isemmuh il-Patrija Vertan. Fil-familja tagħna kien jiġifieri peress li kien jiġi patri piju kumpanju li kien għamel żmien jieħu ħsibu hu. Kien il-konfessur tan-nanna u tal-mamma tiegħi kien joqogħdu ġa dar waħda. Kien jiġi u kienu jitkellmu ħafna dwaru. U aħna kenna dik id-devozzjoni lejh. Ġiet li ġibu l-anka xi ħaġa minn tiegħu personali lill-mamma tiegħi x'kienet tkun dejjem marida. Niftakarna nitolbuh ġifiri l-Patrija Vertan. Fis-69 ħija kellu tifel u malli twilet għamlulu fl-inkubatur. U però ma kellhomx tama li ħajjeġ dat tifel u ġi d-dar għand il-mama kważi disprat għalinna għall-ħares imut li u waħda minħu tqabdet u marret fej kien mitfun Patrija Vertan u talbitu ħafna u meta ħija raġa' mar l-isptar ħdej it-tifel is-soru qaltlu f'daqqa waħda mill-kambjament kbir dat tifel. U ġifieri dan it-tifel għex sakemm kellu 41 kien tifel ftit retarded, ma kienx imma kien fih biċċa ta' tifel. Patrija Vertan Fenek huwa wil tewlieni u waħdini ta' Dominku Fenek u Marija Tart. U għatwilet nar l-10 ta' Lulju 1871 il-Mosta u ġi mammet l-għada fil-Knisa Parrokjali u semmejuh Luigi għal Sara Luigi Gonzaga li bħalu kellu jispikka għal virtu tas-safa. Mid-dar huwa tgħallem jitlob u jikber fil-fidi. Il-familja għalkemm f'qira kienet għandha fil-ħajja tal-fidi. Missieru kien jaqta' tal-ġebel f'barriera u ommu kienet seftura mas-Sinjuri Grek Mifsud. Dawn is-sinjuri kellhom dar il-belt biswiet is-Santwarju tal-Karmnu u aktarx li minn hemm huwa wiret l-imħabba lejn il-Madonna tal-Karmnu. Luigi kellu karattru sensibbli u galbat, dejjem jilqek bit-bisima fuq wiċċu. Imġibtu ma' sħabu kienet eżemplari u kien juri li miġbuta l-ħajja tat-talb u l-virtu. Hekk li l-Arċiprit tal-Mosta għażel li jagħmilu l-preċett qabel igriżma, ħaġa rarissima dak iż-żmien. Iktar ma beda jikber, kompli t-tikber miegħu issejjaħ għall-ħajja reliġjuża karmelitana. Fis-6 ta' frar 1888, il-Vigarju Provinċjal Patri Luigi Malfatti laqgħu fin-novizzjat il-Belt u sena wara i-professa fl-Oratorju tal-Madonna tal-Karmlu bil-Belt. Imbagħad nhar it-28 ta' frar 1892 i-professa solenni fl-Oratorju tan-Novizzjat fil-Belt. Wara dan huwa kompla l-formazzjoni fil-Konvent il-ġdid ta' San Ġiljan u kellu b'sur mast il-Patri Francesco Raiti li aktar tard ġi magħżul is-qof ta' Trapani. Fl-1896 ġi magħżul bħala prefett tal-Kjeriċi minħabba l-ħajja virtuża u integra tiegħu u fil-5 ta' Lulju 1896 ġi ordnat saċerdot mill-isqof ta' Għawdex Giovanni Camilleri Agostinjan u ċelebra l-ewwel qudisa solenni fis-Santwarju tal-Karmlu il-Belt Valletta. L-imġiba tiegħu kemm waqt it-talb u l-qudisa kif ukoll fil-komportament tal-ħajja ta' kuljum u fil-relazzjoni maħutu fil-komunità kienet ta' edifikazzjoni u ammirazzjoni speċjalment għax kien jgħix tassew kontinwament fil-preżenza tal-la. Il-modestja, l-umiltà, il-faqar u s-safa tiegħu kienu jqallu lin-nies jerżqu għandu għall-qrar u direzzjoni spiritwali fosthom Dumikil Gonzi li kien lettur is-seminarju kif ukoll is-seminaristi. Monsinjur Giuseppe De Piros arma l-isqof li s-seminaristi kienu jmorru jqerru għand dan il-Patri Karmelitan ta' fama qaddisa u mhux għand il-konfessur ordinarju tas-seminarju. Il-partikularità tal-fama tal-Qdusija ta' Patrija Vertan mhijiex tant marbuta mal-mart għalkemm għadda perjodu twil fil-kundizzjoni tal-mart u kundizzjoni ta' biex ngħidlek invalidità, imma hija marbuta mal-ħajja tat-talb tiegħu, mal-aqda tiegħu ma' Alla u anki mal-fatt li min kien
Imuri er għandu jew ifittex direzzjoni spirituali għandu, kien magħruf ħafna direzzjoni spirituali għall-qrar. Kulħadd kien iħoss li dan huwa bniedem ta' Alla, bniedem illi inti u titkellem miegħu, bniedem u inti timxi fuq il-pariri tiegħu. Tersaq xi ftit iktar il quddiem lejn l-għaqda ma' Alla. Il-ħajja tar-reliġjuż tassew u kif għandu jkun anqlet lis-superjuri tiegħu biex iqgħdu l-ewwel bħala viċi sur Mast u mbagħad bħala sur Mast tan-Novizzi. U għadam 26 sena jaqdi dan il-Ministeru b'dedikazzjoni u b'eżempju kbir għal dawk li għaddew minn taħt idejh. Minnu talmu jaħarbu las jgħixu ħajja ta' talb u osservanza reliġjuża tar-regola fl-ubbidjenza fil-faqar evanġeliku u fis-safa u qadi tal-poplu tal-la skont l-ispirtu u l-karizma tal-Karmelu. F'dan ir-rwol tiegħu Patrija Bertan ġibet l-ammirazzjoni ta' bosta fi żmien l-epidemija tal-Ispanjola fil-kura personali li kien jieħu tan-Novizzi milquta minn din l-epidemija b'riskju wkoll għall-ħajtu. Patrija Bertan kien ukoll segretarju tal-Provinċjal, Kunsillier Provinċjali, Viċi Prijor tal-Komunità tal-Imdina u fl-1919 kien ukoll delegat provinċjali għall-Kapitlu Ġenerali f'Ruma. Fejn ħalla impressjoni fuq il-Prijor Ġenerali u fuq il-Kapitulari minn madwar id-dinja, għall-umiltà, l-ispirtu ta' talb u l-mansuetudni tiegħu. Il-qdusija u l-virtujiet tiegħu spikkaw l-aktar fi żmien il-Mart. F'Mejju 1932 ta' attakk qawwi ta' apoplesija li ħallih b'ġismu nofsu paralizzat u b'fommu mbikkem. Is-sodda tal-Martu siġu tar-roti li fuqhom dam għal 11-il sena u nofs saru issa mhux biss is-salib tiegħu imma wkoll il-pulptu li minn fuqhom kien iwassal l-Vanġelju. Fil-kunvent minkejja li pruvaw jieħdu ħsiebu kif setgħu kien hemm skarsità fl-ikel u anke fil-kumdità. Il-kunvent ġie trasformat f'uffiċini ta' servizzi ċivili bil-ħaddiema tad-dockyard. Il-patrijiet ukoll kienu jsostnu b'karità r-refuġjati tal-gwerra. Għall-bidu waqt xi bombardament Patrija Bertan kienu niżluh magħhom u man-nies fuq siġġu tar-roti. Iżda aktar ma beda jaggrava dan ma setax isir. Għatta 3 ijiem fl-Isptar Santu Spirtu fejn edifika li kulħadd b'imġibtu. Lura mill-isptar il-komunità iddeċidiet li tniżlu minn kamartu għall-oratorju tal-kunvent. U aktar tard meta waqgħet il-bomba l-imdina u ftit wara xi bombi ġarfu parti mill-monasteru tal-Benedittini u dar viċini l-kunvent, mill-oratorju ċaqalquh minħabba s-sigurtà lejn kamra mdaqsa li kienet isservi ta' maħżen għall-affarijiet tal-Knisja. Din kamra numru 7 li fija Patrija Bertan qatta l-aħħar snin ta' ħajtu u fija miet. Nieqes minn kollox issa kien tassew jixbaħ li l-kurċi fiss li leħ kien iħares u lilu kien juri meta kienu jitħasruh. F'Ruma wara żjajjar fil-katakombi u l-oqbra tal-martri u ġie mħeġġeġ jixtieq il-martirju. F'wieħed mill-irtiri tiegħu kiteb hekk. Aħna riżoluti o Ġesu li nirrinunzjaw kollox għall-imħabtek u manqin mas-salib tiegħek iridu ngħixu u mmutu bħalek, privi mill-ħwejjeġ żejda tad-dinja u ma nixtiequx ħlief dawk tas-sema. Din hija l-unika xewqa tagħna. Li nisperaw li tistoqilna dik il-ġurnata li niġu ngawduka l-eternità ġewwa l-ġenna kif inti wetna. Il-marda tiegħu kellha tkun għalih il-martirju li juġarb qalb sħiħa. Il-ħaddiema tad-dockyard kienu jħobbu jżuru f'kamartu u minn hawn xterdet iktar il-fama tiegħu ta' qdusija. Xi xhieda jgħidu wkoll li kienu jiġu nies sabiex jarawh u jmissu xi kuruna miegħu u jberikilhom jew inkella jġibu tfal morda l-fejqan. Miet fl-ewwel ta' Novembru 1943 għall-ħabta ta' 3 ta' filgħodu. Il-konfessur tiegħu Patri Gerardu Paris, Dominikan, xiet li qatt ma' dineb gravament u li dak il-lejl huwa raf ħolma lil Patrija Bertan ħireġ iqaddis jintona l-glorja fis-sema. Bosta xtaqgħu jaraw il-ġisem mejjet ta' Patrija Bertan li ma setax ikun espost fl-oratorju minħabba li dan kien sar parti mill-uffiċini tal-gwerra. Għalhekk ġie mħejji fiċ-ċella tiegħu fejn in-nies setgħu jagħtuh l-aħħar tislima. Il-provinċjal għamar li jittieħdulu ritratti u li jagħmlu nnufsu l-funeral u mhux il-pirjol tiegħu. Ġie midfun fil-kripta taħt il-Knisja fil-Mejjilla numru 3. Ma mewtu xterdet il-fama ta' qdusija. Fil-gazzetti xterdet l-aħbar li miet reliġjuż qaddis. Il-qabar tiegħu sar ċentru ta' pellegrinaġġi u fil-25 sena mill-mewt tiegħu l-Arċisqof Gonzi mexxa l-iżumazzjoni tal-fdalijiet tiegħu li tqiegħdu f'qabar ġdid fil-Kannirja.
jider li kien avveniment kbira xi ħansir tra l-iżumazzjoni ngħatat xandira televiżiva. Hawnhekk ninsabu fil-Kappella tal-Madonna tar-Rokka, fil-Knisja Karmelitana dedikata lill-tħabbira tal-Mulej, lill-Marija, u f'din il-Kappella hawnhekk għandna mitfunin il-fdalijiet ta' Patria Vertan Fenek, illi f'dawn il-ġranet bdiet beda l-proċess għal-kawża tal-beatifikazzjoni u kanalizzazzjoni tiegħu. Dan il-post jiena nħobb insejjaħlu l-parlatorju ta' Patria Vertan. Għaliex minn hawnhekk jiġu ħafna nies jitolbu lil Alla bl-interċessjoni tiegħu, jiġu iżuru l-fdalijiet ta' dan il-patri li għex u miet bħajja qaddisa, b'fama ta' ħajja qaddisa. Minn hawnhekk jiena nħobb nirrifletti u ngħid li Patria Vertan jisma' l-uġieħ u jisma' l-bżonnijiet u l-ħtiġijiet tal-persuni li jintefgħu quddiem Alla fil-preżenza tiegħu kif kien jagħmel ukoll f'ħajtu, f'ħajtu li kien magħruf bħala konfessur u direttur spiritwali ta' ċertu dusija li t-taħdita miegħu twaslek awtomatikament biex inti tibda tieħu bis-serjetà il-ħajja spiritwali tiegħek u l-mixja tiegħek wara Ġesù. Illum Patria Vertan huwa modella reliġjużi kollha fl-għażla ta' Alla fl-ewwel post ta' ħajjitna. Il-ħutu Karmelitani fakkarhom dejjem fil-primat tal-kontemplazzjoni u qudiem l-insara jiddi bħala xempju tas-safa tal-qalb. Bħala saċerdoti fakkaru jqanqal bl-eżempju ta' ħajtu lis-saċerdoti biex jingħataw għall-qrar u direzzjoni spiritwali. Fl-aħħar nett, f'dinja u kultura li tiddiskuti dwar jaqbilx li bihnina nagħtu l-mewt lil min jinsab f'mart terminali, Patria Vertan jiddi bħala mudell u xempju tad-dinjità u l-valur ta' bniedem ukoll f'dawn il-kondizzjonijiet. Dejjem niftakar devozzjoni lej Patria Vertan. Oħti kienet xurtjata, kiena ippreżenta u stess lill-Madonna. Ħassuna li aħna xurtjati li kellna x'naqsmu ma' qaddisa kbir. Irringrazzjaw mela lit-tjubija infinita ta' Ġesù Redentur tagħkom. U wibqgħu obbligati u fidili lejh sal-aħħar nifs tal-qagħda tagħkom hawn fid-dinja.